F'dawn is-siltiet li smajna meħudin mid-djarju ta' Santa Faustina, hemm ftit temi li huma ħafna interessanti li jistjoltu l-ħajja spiritwali tagħna. L-ewwel ħaġa smajna diversi drabi tissemma l-kelma mħabba li Faustina ssejħilha r-reġina li tgħaddi minn quddiem kulħadd. Faustina titkellem minn qatt pur ta' mħabba moti lill-Alla. Kemm hija ħaġa sabiħa eżistijaj li aħna niskopru bil-mod il-mod imħabba l-Alla li hija safja. F'kelma waħda xi tfisser? Tfisser li jiena nħobb il-mulej għalih innifsu u mhux għal dak li jagħtini u mhux għal dak li jagħmel miegħi, imma l-imħabba tiegħi għalih tkun għalih. Inħobbu għax inħobbu. U mhux inħobbu għax jaqla li grazzja, u mhux inħobb l-Alla biex jagħmel xi ħaġa miegħi, inħobbu għax inħobbu. Kemm sabiħa eżistija jekk il-ħajja spiritwali tagħna kellha tidħol anke f'dan il-livell bil-mod il-mod li biex naslu għaliha eżistijaj. Faustina turina triq partikolari. Hija triq ċkejkna. Minnhom Faustina titkellem miċkejknin u mill-lumli li Kristu jżommhom f'dirajh. Din hija metafora nsibuha wkoll fil-Vanġelu skont San Mark meta Ġesu it-tifel ċkejken li jpoġġih bħala eżempju għad-dixxipli kif għandhom ikunu, Ġesu jħadnu miegħu, Ġesu janqu miegħu. Jekk hemm qaddisa eżistija li fi żminijietna uriet anke wkoll din it-triq ta' ċkunija ħanejtek lid-dinja u lill-Knisja Universali hija Santa Teresa tal-Bambin Ġesu li wiċċ imqaddes. Tereżina hemmhekk tiskopri l-mulej sejħilha għal din it-triq ċkejkna fil-ħajja tagħha. Għal din it-triq eżistijaj illi anka Santa Faustina, anka Madre Teresa ta' Kalkutta, hekk skoprow fil-ħajja tagħhom. Iċ-ċkejknin, meta jifmu li huma ċkejknin u li huma mhumiex kapaċi, jistrieħu kompletament fuq Alla fil-ħajja tagħhom biex ikunu l-kapaċità, il-qawwa tagħhom li jħobbu. Mela Faustina qed tgħidilna u t-turina eżistijaj illi din l-imħabba pura l-Alla, din l-imħabba safja l-Alla, hija biss il-ċkejknin jistgħu jaslu għaliha. Għax min jaħseb li jista' jagħmilha bil-qawwa tiegħu ma jasalx. Imma min jistrieħ fuq il-qawwa ta' Ġesu, fuq il-qawwa tal-Ispiritu Santu biex ikun jista' jagħmel dan, allura jasal li jagħmel dan bil-grazzja ta' Alla li taħdem fih. Dak li qaltilna Faustina huwa stedina eżistija ta' konverżjoni f'kelma waħda. Ġesu qalilna jekk ma terġgħux issiru bħat-tfal iż-żgħar. Hija tip ta' konverżjoni li aħna msejħin għaliha li nsiru tfal żgħar, illi nsiru ċkejknin eżistijaj. Iċ-ċkejknin quddiem Alla jirċievu l-imħabba għax minnu ċkejkien ma jistax jagħmel l-affarietu, minnu ċkejkien irid ħadd ieħor jagħmelhomlu. Allura ċkejknin jirċievu l-imħabba u ċkejknin ikunu dawk li jagħtu l-imħabba. Imma mhux l-imħabba tagħhom, imma l-istess imħabba li huma jkienu rċevew li l-imħabba tal-Ispiritu Santu, l-imħabba ta' Alla. Din l-imħabba twassal lil Santa Faustina biex tgħidilna li qed tkun ubbidjenti lejn ir-rida ta' Alla. Ċirkustanza meta hija marida, meta hija tixtieq li tagħmel affarijiet oħrajn, imma jekk dik hija rrieda tal-mulej f'dak il-mument li tgħix il-mar tagħha, tgħid naċċetta b'ubbidjenza u b'imħabba. L-imħabba vera li Alla eżistiet twassalna li aħna nkunu ubbidjenti lejh. Twassalna li aħna nagħmlu dak li jgħidilna hu. Twassalna li aħna nfittxu dak li jridu u mhux dak li rridu aħna. Twassalna sabiex aħna nkunu tassew persuni li qegħdin infittxu r-rieda t'Alla fil-ħajja tagħna, anke meta r-rieda t'Alla tkun is-salib. Anke meta r-rieda t'Alla tgħaddina minn mumenti jibsa, anke meta r-rieda t'Alla tgħaddina minn mumenti ta' tbatija. Ħaġa sabiħa oħra eżisti li Santa Faustina f'dan li għadna kif smajna għaltinna, hekk hija il-kelma illi il-Madonna meta kelmita fid-29 ta' Novembru tan-1936 Marija qaltilha xi ħaġa partikolari biex tħejjija għall-festa tal-Miliet. Il-Madonna talbita sabiex iżżomm miskiet u l-umiltà sabiex Ġesu li jammar il-ħin kollu ġewwa qalba ikun jista' jistrieħ. Il-Madonna qed tistedden il-Faustina għal ħajja interjuri profonda. Minnhom qaltilha
il-Madonna l-Santa Faustina, binti, jien ser nakkwistalek il-grazzja ta' ħajja interna. Mela l-Madonna qed tagħmilha stedina biex tgħix ħajja interjuri profonda u sabiħa ta' skietu ta' umiltà li żomma maquda ma' Ġesu l-ħin kollu. Però fl-istess ħin il-Madonna qed tgħidilha jien ser nakkwistalek din il-grazzja. Kemm hija sabiħa sistijaj, għaliex dan jurina dak il-verità li tallimna l-Knisja dwar il-Madonna meta aħna ngħidula medjatriċi tal-grazzja. Jien nakkwistalek il-grazzja qed tgħidilha. Il-Madonna vera sistijaj takkwistanna l-grazzi quddiem Alla. Takkwistanna l-grazzi, kif nifmuha? Jien nix nispjega b'dan il-mod. L-ikbar grazzja li tagħna l-Missier. X'inhi? Mhix xi ħaġa mija persuna, minnu Ġesu. U permezz ta' min tawilna Ġesu l-Missier? Permezz ta' Marija. Kif tagħna l-grazzja ewlenija prinċipali tiegħu il-Missier li huwa liben permezz tal-Madonna jibqa' jagħtina l-grazzi tiegħu permezz ta' Marija. Biex ngħidlek il-loġika tal-inkarnazzjoni, l-mod kif Alla daħal f'komunikazzjoni f'realtà profonda mal-bniedem permezz ta' Marija tibqa' l-mod kif immulej jibqa' jagħtina l-grazzi tiegħu permezz ta' Omna Marija. U kemm sabiħa wkoll eżistijaj il l-grazzja li Marija tittat il-Faustina hija grazzja spirituali ta' ħajja interjuri. Forsi m'għandniex induru lejn il-Madonna u nitolbuha din il-grazzja eżistijaj li taqlanna l-grazzja ta' ħajja spirituali profonda. Ħafna drabi eżistijaj aħna nitolbu l-Madonna tant grazzi materjali ta' fejqan, ta' affarijiet bħal dawn li ċertament hija u allura jinteressa anke mill-aspett materjali tagħna fil-ħajja tagħna. Però kemm għandna bżonn niskopru li nitolbu l-Madonna kif qed tagħmel Santa Faustina l-grazzi tal-ħajja spiritwali. Pereżempju, qatt tlab tal-Madonna taqlalek il-grazzja li tibda ssum. Qatt tlab tal-Madonna taqlalek il-grazzja li ma tibqax iġġib skużi quddiem id-dnub tiegħek imma tikkonverti quddiem id-dnub tiegħek u tindem. Qatt tlab tal-Madonna taqlalek il-grazzja li titlob u titlob kuljum. Qatt tlab tal-grazzja l-Madonna li tersaq li s-sagrament tal-qrar b'dispożizzjoni tajba. Qatt tlab tal-grazzja l-Madonna li tirċievi l-Ġesu bl-istess imħabba li bija jħabbitu. Qatt tlab tal-Madonna l-grazzja li titlob ir-Rużarju. Qatt tlab tal-Madonna l-grazzja li tkun mas-saċerdoti ħalli jikbru fil-qdusija tagħhom. Qatt tlab tal-Madonna l-grazzja għal-qdusija fi żwieġ tiegħek fil-familja tiegħek. Qatt tlab tal-Madonna l-grazzja li tosf qalbek il-Bibbja għall-kelma ta' Alla. Kemm grazzi spirituali eżistijaj Marija tixtieq tagħtina, però aħna ma nitħux qalbna lihom. Meta nitolbuha eżistijaj aħna niftħu qalbna għal dak li Marija trid tagħmel. Kif il-Faustina ridet tagħtiha taqlara dil-grazzja ta' ħajja interjuri profonda b'tali mod li waqt li tibqa' dejja tagħmel l-affarijiet esterni, affarijiet materjali li hemm bżonn isiru, imma f'qalba tibqa' maquda Alla kemm hija grazzja partikolari li jeżistijaj. Li minn barra inti tibqa' dej titkellem mal-nies, tibqa' dej tagħmel ix-xogħol, tibqa' dej tagħmel id-dmiriet tiegħek fuq id-dar, issajjar taħsel tonxor tixtri min imur ix-xogħol jagħmel id-dmiriet tiegħu hemmhekk. Waqt li tagħmel daw id-dmiriet minn barra, imma minn ġewwa qalbek tibqa' maquda ma' Kristu. Din hija grazzja li l-Madonna ridet takkwistala l-Faustina. Kemm hemm bżonn li anke aħna nitolbuha il-grazzja li fil-waqt nibqgħu għaddejjin bil-ħidma kollha li d-dmirijiet tagħna jitolbu minna skont l-istat tal-ħajja tagħna, imma qalbna tibqa' dejjem maquda ma' Ġesu. U l-aħħar ħaġa x'qed nirrifletti minn dak li qaltilna Faustina eżistijaj fid-djarju tagħha hija li Faustina ħasset piż kbir biex taqdi l-missjoni li tkun is-sekretarja l-Apostlu ta' Ħnana Divina li xxerret id-devozzjoni ta' Ħnana Divina. Kienet konxa li s-superjur tagħha ma kinux qegħdin jifhmuha, bdew ħarsu liha bil-biża' bis-suspett, ma kinux qed jemmnu d-deriet li kellha. Kienet konxa iva li anke fil-Knisja mhux kulħadd kien qiegħed jifhimha, bdew jiddubitaw minnha u tgħid li din kienet batija, però tgħid il-ħidma tagħha hekk tkun immarkata bid-batija. Kemm hija kelma ta' kuraġġ eżisti l-esperjenza ta' dil-qaddisa. Ta' dil-qaddisa li wara tant snin qed naraw il-frott wara mewta li kien il-Papa Giovanni Paolo II biex ngħidu hekk qaddis ieħor li jirrikonoxxi l-ħidma tagħha fiha.
tibżax jekk qed tagħmel ħidma tal-Knisja ħidma qaddisa li hija mmarkata bis-salib anke minn nies minn ġewwa l-Knisja. Hekk jeħtieġ il-loġika tal-Alla hija l-loġika tas-salib. Mhijiex dak li nifhmu, hija l-misteru li rridu ngħixu. Jekk nagħmlu dan, idmu li qed naslim.